Ħafna mis-sewwieqa f'pajjiżna mingħajr ma jafu qegħdin jispiċċaw iġorru piżijiet tal-gvern huma meta jmorru jixtru il-fuel għall-karozza tagħhom. Fil-fatt, 11 minn kull 20 euro li ħallas il-konsumatur kull darba li jmur jagħti il-fuel il-karozza tiegħu imorru f'taxxi tal-gvern minflok fuel fil-karozza tagħhom. Min informazzjoni li ngħatat fil-Parlament tal-mistoqsija tad-Deputat Laburista Joe Mizzi jirriżulta li mill-elezzjoni ġenerali li hawn fuq beħ ta' petrol il-gvern ddaħħal 5 miljun euro aktar f'sisa. 38 miljun fl-2008 imma aktar minn 43 miljun fl-2010. L-istess sitwazzjoni fuq il-beħ tad-diesel. Fl-2008 l-gvern daħħal 39 miljun euro mis-sisa fuq id-diesel, imma fl-2010 daħħal aktar minn 41 miljun euro, żieda ta' 1.4 miljun euro. Dawn iċ-ċifri ma jinkludux il-ġbir tal-VAT fuq il-petrol u d-diesel. Fil-Parlament il-Gvern qal li ma jistax jgħid kemm tlaħħaq din it-taxxa fuq il-fuel għax id-dikjarazzjonijiet minn dawk li jbiegħu il-petrol u d-diesel jinkludu VAT miġbura wkoll fuq provvisti ta' servizzi u prodotti oħrajn.